Bastiment użat mid-Dipartiment tas-Sajd iservi biex minn fuqu jinqabad ħut mill-libħra Maltin biex bekk jingħata tarif l-Unjoni Ewropea dwar x'qed jaqbdu is-sajjieda Maltin. Tarif li jkun utli ferm meta l-istess Unjoni Ewropea tiġi biex tfassal il-politika tagħha fil-qasam marittimu. Il-ħut li jinqabad jintiżen u jkun imkejjel ukoll biex it-tarif jinżamm sal-inqas dettall. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajd Andrejina Fenek Farrugia spjegat li għall-Unjoni Ewropea dan huwa proċess importanti ħafna. Huwa li tinġabar kemm jista' jkun data fuq it-tip ta' ħut li jkun qed jinqabad mis-sajjieda Maltin u Awċin. Din id-data tidbat li DG Mare fi Brussell fejn imbagħad f'amalgamazzjoni ma' data li tkun qed tinġabar minn pajjiżi oħra tingħada lil management bodies biex imbagħad hemmhekk jitfasslu proposti għal regolamenti biex il-sajd tal-ħut jibqa' sostenibbli. Fost oħrajn din l-informazzjoni xjentifika tagħti wkoll direzzjoni l-Unjoni Ewropea dwar il-kwoti li jinħarġu fuq it-ton. Però kif ġara fil-passat meta il-popolazzjoni tat-ton kienet qiegħda tonqos, dakinhar inħasset il-ħtieġa illi tiġi imfassla kwota tat-ton u regolamenti speċifiċi. Tu żjara fuq il-bastiment il-Kummissarju Ewropew tal-Agrikoltura u s-Sajd Carmenu Vella sostna li waħda mill-prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea hija li tnaqqas ir-rata ta' 15% ta' ħut maqbut illegalment. Vella spjega kif l-informazzjoni li tinġabar hija ferm aktar speċifika minn dik li tinġabar mis-sajjieda li joħorġu fuq il-baħar. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Rodrigaldes fakkar kif kienu allokati 3 miljuni u 500,000 euro minn fondi Ewropej għar-riċerka fih dan id-Dipartiment tas-Sajd tul is-7 snin li ġejjin.